Nagħtu merħba lil Walid, rebbieħ frisk tal-premju. Rebbieħ frisk tal-Premju tal-Unjoni Ewropea, nilqawkom f'dar l-Ewropa, u ta' pjaċir kbir għalina li qegħdin hawn magħna. Bażikament nistgħu nibdew is-serata tagħna fejn se jkollna il-qari tax-xogħol ta' Walid minn Albert Gatt fost l-oħrajn, se jkollna intervista wkoll li ħajamilha Dr. Adrian Grima, però niftħu b'indirizz mill-kap ta' rappreżentanza Dr. Elena Grech. Grazzi Mark, u grazzi lilkom kollha li oġobkom tiġu hawnhekk il-lejla. Ninaqat ma' Mark biex ngħidilkom merħba f'dar l-Ewropa u huwa ta' onur u ta' pjaċir kbir għalina li nilqgħu fostna lil Walid Nabħan, bniedem li għalkemm mhuwiex ta' oriġini Maltija għamel onur lil Malta billi rebaħ dan il-premju li permezz tiegħu l-Unjoni Ewropea qiegħda tipprova tippromuovi lingwi ta' pajjiżi inqas magħrufa, lingwi ta' pajjiżi żgħar, tagħtihom prominenza u anke tkabbar l-opportunitajiet għall-awturi f'dan is-settur. Fil-fatt dan il-Premju tal-Letteratura tal-Unjoni Ewropea huwa wieħed li jingħata lil pajjiżi kollha, huwa sinifikanti fis-sens li mhuwiex premju kompetittiv, mhux abbażi ta' kompetizzjoni, ma huwa premju ta' rikonoxximent li jingħata lil pajjiżi kollha fuq sistema ta' rotazzjoni u din hija t-tielet darba li Malta għandha awtur Malti li qed jiġi rikonoxxut b'dan il-mod. Fil-każ ta' Walid hija okkażjoni doppjament sinifikanti minħabba dak li diġà qed li Walid huwa oriġinarjament Palestinjan, però tant tallem il-Malti, tant adotta l-identità u l-kultura Maltija li qed jagħmel onur lil pajjiż li adottah billi rebaħ dan il-premju. Nixtieq nawgura ħafna lil Walid u ngħidu proset għal dan id-distinzjoni li ħa f'isem pajjiżna huwa hija okkażjoni wkoll li tiftaħlu bibien il-bot mixtut tagħna x'huma jkun hemm pubblikaturi li jkunu interessati f'dawn il-kotba li jirbħu l-premjijiet u għalhekk ikollu opportunitajiet anke ta' traduzzjoni f'lingwi oħra u ta' pubblikazzjoni eventwalment. Grazzi għal dan il-fatt ukoll għandna fostna lil Mark u anke lil Brian żewġ tradutturi li huma magħna jaħdmu f'dan l-uffiċċju propju minħabba fek, traduzzjonijiet mill-Ingliż għal Malti li jkollna bżonn imma fil-qasam tax-xogħol, però huwa aspetti ieħor tax-xogħol ta' traduttur dan li qed ngħidu. Għax diffiċli li l-kodba bil-Malti jiġu tradotti f'lingwi b'mod li jibqgħu interessanti, l-istorja tibqa' segwi u l-fil tal-lingwa jibqa' normali u jiġi apprezzat. Mill-ġdid nirringrazzjakom tal-li ġejtu u nawgura lil Walid. Kelmtejn fil-qosor kemm jista' jkun biex nintroduċu s-serata. Mill-ġdid ngħidu prost il-Walid, ħanajdu ħafna prosit illum. Li għandu interessanti dal-premju huwa speċjali ħafna lina. L-ewwel nett aħna bħall-Uffiċjali tal-Lingwa ġifieri Brian u ovvjament l-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea gburin ħafna b'dal-premju għaliex jiftaħ l-orizzonti għall-kittieba Maltin u anke għall-kittieba minn pajjiż differenti mhux biss tal-Unjoni Ewropea iżda anki pajjiżi oħrajn, anki pajjiżi żgħar bħal tagħna jew żgħar minn tagħna bħal Andorra, Liechtenstein u hekk, pajjiżi li rari jkollhom iċ-ċans li forsi jisfrundaw fix-xena letterarja ikbar u għaw dal-premju non-kompetittiv fejn kulħadd jingħata ċans li jonxor in-naxxa letterarja tiegħu u jperriċċa mal-pja tal-Ewropa. Dan huwa premju importanti ħafna lina, aħna ir-rappreżentanti fost ir-rappreżentanti osħab tal-premju f'Malta u allura din is-serata nagħmluha anke biex nippromovuh tal-premju li għandu sabiħ fil-fema tiegħi dat tip ta' premju huwa li l-ewwel nett iħajjar għall-qari u jintroduċi l-kittieba anke lil qarrejja ġodda, anke lil qarrejja Maltin. Ġifieri forsi Walid kien magħruf fil-koteri tal-qarrejja tas-soltu, tan-nies li jħobbu l-letteratura, tan-nies li jafu l-ktieb Malti, imma l-fatt li Walid jiġi ippubbliċitizzat, nippruvaw nippubbliċitizzawh
li lin mill-laqdiet letterari ifisser li forsi anki qarrej ieħor isir jaf bismu, isir jaf bil-ktieb tiegħu, bl-opra tiegħu u jitħajjar jaqrah. Mbagħad hemm ukoll element li ma nistgħux ninsew li huwa l-element kummerċjali industrijali, ġifieri l-fatt li kittieb joħroġ fil-beraħ dan il-premju ifisser li jitħaddem il-pubblikatur, jitħaddem it-traduttur, jitħaddem il-bejjieħ tal-kodba, ġifieri aħna wkoll bħala Unjoni Ewropea naraw li dan il-premju għandu importanza ekonomika u anke f'termini ta' impjiegi u ovvjament permezz ta' da isir tixrid kulturali li nafu kemm huwa importanti fid-dinja partikolari li qed ngħixu fiha llum. Il-ktieb bħalma tafu huwa jiżdied mal-lista dejjem akbar ta' rumanzi partikolari u uniċi li qegħdin joħorġu bħalissa fix-xena letterarja Maltija, ġifieri bħalma kien uniku speċjali rebbieħ ieħor li kien Emanuel Mifsud bil-ktieb tiegħu fl-isem tal-Missieru tal-Iben, ir-rumanz ta' Walid ukoll mhuwiex rumanz komuni, huwa rumanz partikolari ħafna. Huwa wkoll rumanz ambizzjuż sija fl-istil sija fil-kontenut, huwa avventura feliċi ħafna fil-letteratura Maltija, ħoloq dinja li hija anki forsi mhux daqshekk familjari fil-mod kif niktbu aħna bħala kittiba Maltin. U l-ewwel nett għandek eroj jew protagonista interessanti ħafna huwa qadim u ġdid. Huwa jixbaħ huwa fil-familja tal-eroj tipiċi tal-letteratura Maltija, dawk li jsifru jerġgħu lura jew dawk li ġejjin u sejrin. Hawnhekk għandna Malti ġdid, għandna eroj mhux Malti li huwa Malti, jiġifieri jsir tad-dinja, fejn kollox huwa marbut, fejn anki destin imbiet isir lokali, jerġa' jsir universali u hemm kontinwament din il-mixja interessanti. Għandek ukoll ġraja ta' poplu, storja li hija dejjem attwali, ġraja tal-poplu Palestinjan li tanti hija attwali u tanti l-għaddejja li tikseb eternità tagħha nnifisha bħalli kieku, però bi-ktieb ta' Walid ma tibqax storja ta' poplu wieħed, imma hija storja tal-umanità, storja tad-dinja. U hija simbolu perfett tal-eżilju, tal-ispostament li naraw minħabba raġunijiet politiċi, però mbagħad hija storja li teffettwa anki lill-individwu u tkellimna mhux biss dwar poplu li huwa eżiljat, li huwa spostjat, li qed ifittex l-identità tiegħu, li qed ifittex postu fid-dinja, iżda tkellimna wkoll dwar il-bniedem, l-individwu li wkoll jgħaddi minn dawn il-ġrajiet. Ovvjament wieħed jista' jgħid ħafna iktar, però ma rridx nantiċipa l-intervista interessanti li żgur se jkollu ma' Adrian, kemm insemmi is-sħab li hemm f'dan il-premju għall-inqas fid-dimensjoni Maltija, l-Akademja tal-Malti bħala il-ġurija uffiċjali li tażel il-ktieb rebbieħ. Din l-inizjattiva saret ma' sħabna tal-Inizjamed, kif ukoll ma' l-Ewropa Kreattiva, ovvjament ma' rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. Naħseb nistgħu nibdew bil-attività propja issa u nistieden lil Dr. Marco Gallia, President tal-ġurija maħtura mill-Akademja tal-Malti. Grazzi, nispera m'għandha konx ftit għax nagħti xi dettalji tekniċi ma nipprova m'għandhomx ukoll. Mela, il-premju li qed nitkellmu fuq, il-Premju Ewropew għal-Letteratura beda jingħata l-ewwel darba fl-2009. Jaħdem fuq ċiklu ta' 3 snin. Bħalissa hemm 36 pajjiż li jipparteċipaw allura jirbaħ il-premju u 12 pajjiż allura jmisshom kull sena. U aħna l-ewwel darba li missna fl-ewwel ċiklu kien fl-2011, ġifieri konna mill-bidu f'dan il-premju. Naturalment, kif diġà huwa ovvju, il-premju huwa finanzjat mill-Kummissjoni Ewropea, ġifieri dan huwa premju uffiċjali ta' waħda mill-ikbar istituzzjonijiet tal-Ewropa permezz tal-programm Ewropa Kreattiva, ġifieri l-flus joħorġu minn hemmhekk. Issa, il-premju jitmexxa minn dik li sejħula kummissjoni jew konfederazzjoni li magħmula mill-Federazzjoni Ewropea tal-Bejja tal-Kodba, il-Federazzjoni tal-Pubblikaturi u il-Federazzjoni jew il-Kunsill tal-Kittieb Ewropej, il-European Writers Council. Issa, naturalment, dak
jagħti anki diġà l-parametri tal-premju, ġifieri dan mhuwiex premju għall-kittieba kollha minħabba l-interess partikolarment tal-pubblikatur u l-bejja tal-kodba, dan huwa premju għall-fiction. Sewa ġifieri minkejja li nistgħu ngħidu li poeta għandu valur daqs romanzier jew kittieb tal-istejjer osra, dan huwa premju għall-kittieba tal-istejjer jew tal-romanzi. Minħabba naturalment li l-bejja ibijaw iktar romanzi u il-pubblikaturi xogħolhom jiddependi ħafna drabi minn fuq hekk. Sewa, mela, il-kas ta' Malta huwa li aħna dħalna f'dan il-premju bdejna nipparteċipaw, allura kittieb Malti jirbaħ awtomatikament kull 3 snin, minn meta l-Akkademja tal-Malti saret membru mill-Kunsill tal-Kittieb Ewropej, li hija federazzjoni ta' qdiet tal-kittieba, ta' unions ta' kittieba minn madwar l-Ewropa kollha. Ġifieri f'da sens biex ngħidu l-aġent dirett Malti huwa l-Akkademja tal-Malti u hija l-Akkademja illi tagħżel il-ġurija. Sewa, issa kif rajna il-rebbieħa kienu fl-2011 Emanuel Mifsud bl-isem tal-missier, ma semmejniex lil Pierre Mejla fl-2014 illi rebaħ bil-ġabra ta' stejjer tiegħu dak li l-lejla ħallik tgħid u għalik naturalment bl-esodu ta' ċikoni. Issa, xi ħaġa dwar il-ġurija. Il-ġurija minkejja li hija magħżula primarjament mill-Akkademja fil-fatt taħdem mod autonomu mill-Akkademja. In-nies magħżula mhux bil-fors għandhom rabta mal-Akkademja, fil-fatt ħafna minnhom ġeneralment ma jkollhomx, u l-Akkademja sempliċement tiġi informata bil-riżultat. Sewa ġifieri hemm ċerta awtonomija. Sewa, naturalment, il-ġurija, il-kriterji tagħha ma jingħatawx mill-Akkademja imma jingħataw mill-konsorzju illi jorganizza l-premju. Jiġifieri l-għażla tal-kittieba taħdem ċerti parametri, pereżempju hemm limitu ta' kemm kittieb jista' jkun ippubblika diġà kodba jew kemm ikun ġie tradott jew pereżempju hemm ukoll parametru li ma jistax ikun impjegat tal-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri dawn affarijiet li jaħdmu fuq livell Ewropew. Issa, il-premjazzjoni kif tafu saret nhar it-tlieta u kienet premjazzjoni sabiħa ħafna, naħseb iltqajtu ma' dokumentazzjoni fuq l-internet tagħha. Interessanti li seħħet waqt li Malta kellha l-Presidenza tal-Unjoni u Malta kienet mistiedna speċjali għal din il-preżentazzjoni. Sfortunatament naħseb tlifna l-opportunità minħabba ġrajiet lokali li konna preżenza hemmhekk li nkunu il-Presidenti tal-Unjoni Ewropea u waqt li għandna rebbieħ qiegħed jirba' ma naħseb affarijiet oħrajn kellhom is-sopravvent fuq dan kollu. Nifraħ għal darb'oħra l-Walid u naf li ħajamlilna onur kif diġà għamlilna. U qabel ma jibda il-qari u l-intervista nisimgħu intervent minn personaġġ ovvjament ieħor importanti f'dan iċ-ċiklu tar-rebħ tal-premju, il-pubblikatur ta' Walid mit-Tlab Kodba Maltin, Sur Joseph Mizzi. Nsalmilkom. Għal darba nerġa' nawgura l-Walid minn qalbi. Meta Walid affiċinana bir-romanz tiegħu konna diġà għamilna żewġ pubblikazzjonijiet oħra. Lura dar u ġrajiet li ma ġrawx u leħen tal-fuħar. Dawn il-pubblikazzjonijiet kienu diġà ġibdu l-attenzjoni ta' qarrejja u tal-kritiċi. U l-isem ta' Walid beda jsib ruħu forsi iktar malajr milli qatt stennejna fost l-ismijiet ewlenin tal-letteratura Maltija. Tajb forsi hawnhekk nieħu ftit digression minn dan li qed ngħid ukoll li dak li dejjem
intrigani f'Walid huwa soft spokenness tiegħu. L-umiltà, il-ħbiberija, il-mod miftuħ ta' kif jitkellem, bla arja ta' xejn, u mbagħad ipoġġilek xi ħaġa quddiemek li tixtħek f'dimensjoni oħra. Walid kien diġà attiv ħafna f'Inizjamed u f'inizjattivi letterarji oħra u bħala dar tal-pubblikazzjonijiet konna nafu li l-qarrejja Maltin kienu lesti għal dan ix-xogħol importanti tiegħu. Minkejja li kien qed jirrakkonta storja li sa ċertu punt kienet imbeda minn dik ta' Malta. Il-pubbliku Malti kien vera li laqa b'entużjażmu dan il-leħen ġdid fil-letteratura Maltija u kien ċan biex jaqra aktar xogħol tiegħu u jiddiskutih fil-pubbliku u fuq fil-mezzi soċjali virtwali. Min-naħa tagħna bħala pubblikaturi tar-romanz ridna nkunu ċerti li r-romanz jgħaddi minn proċess editorjali kemm jista' jkun rigoruż. Qisu mill-ewwel ntbaħna li dan kien romanz speċjali. U għalhekk tlabt l-tlieta min-nies biex iduruh. Xi ħadd biex jifli l-istorja fiha nnifisha u jara li timxi sew u mingħajr skossi, xi ħadd barfin tajjeb tal-letteratura Maltija biex jiżbor it-test mill-att letterarju u xi ħadd biex jara li l-Malti ta' dan ir-romanz ikun l-aqwa Malti possibbli miktub minn Walid. L-isfida ewlenija kienet li fil-waqt li jkun romanz Malti mill-aqwa, il-vuċi qawwija metaforika ta' Walid Navan tibqa' hemm f'kull vers f'kull episodju. Dan il-proċess editorjali dersew fid-diskussjoni mqaqla li kellna dwar l-isem tar-romanz. L-isem li fil-PDF oriġinali ta' waħda mill-verżjonijiet li ħdimt fuqha kien rakkont pjuttost fals. Verżjoni oħra dan it-titlu provizorju sar sottotitlu u suġġerixxa isem ieħor bħala Wara xmara Ġordan hemm il-barrakka. L-isem aħħari naħseb li jirrifletti sew l-ispirtu ta' dan ir-romanz u joħroġ mir-romanz innifsu kif se taraw mis-siltiet li se taqraw illejla. Ikolli ngħid li meta tqis is-suċċess kbir li għamel dan ir-romanz, dan il-proġett tagħna rnexxa. Kien utli ħafna li r-romanz għadda minn taħt mill-inqas letidejn, imma fuq kollox f'dan ir-romanz tisma' lil Walid u l-lingwa letterarja straordinarja tiegħu li kważi ssaħrek. Jekk ma ssaħrikx. Fil-waqt li għal darb'oħra nifraħ lil Walid ta' dan is-suċċess kbir li aħna bħala Klawkod Maltin kburin li aħna parti minnu, nirringrazzjah b'mod speċjali tal-fiduċja li kellu fil-proċess editorjali li r-romanz għadda minnu. Nirringrazzjah tal-li jogħġbu jippubblika magħna wkoll il-poeżiji tiegħu fit-triq tilejja, ftit wara li ħareġ l-eżodu ta' Ċikoni. Jidher li ċ-Ċikoni sabu fejn jistrieħu u fl-istess jibnu d-dar tagħhom. Grazzi. U issa nistgħu fl-aħħar nisimgħu xi ħaġa mill-eżodu ta' Ċikoni u nistieden lil Albert Gatt għall-ewwel qari. Minkejja dawk ix-xhur drammatiċi, missieri u Omajma baqgħu fl-istess qagħda. Wieħed siġra u l-oħra dejjem bl-iswed, rasa marbuta u l-ħin kollu tnewwaħ u tewden fuq it-telfa taż-żewġ ħuta li kienu qishom ulieda. Il-kapitlu mdemmi li seħħ Bejrut ma nissija xejn mill-luttu personali tagħha. Id-dinja għaliha donna spiċċat wara Sami u Muhammad. Donna ma riditx taf b'mejtin aktar. Darba minnhom wara kważi 3 snin, Mustafa kien ġab television u jienu konna minna ġurnata nilabu mal-antenna fuq il-bejt sakemm qbadna stampa mċajpra. Għalina kienet biżżejjed imqar biex tratta bl-atmosfera xotta u nikkieta ġoddar. Fin minnhom daħlet omaġma fuqna l-rieda, ġibdet il-wajr minn ġolħajt u wersqet imnewħa id-dem taħudkom għadu laqqas nixef u intom ġabdejtu tifirħu tiċċelebraw intom x'intom bla dem. U sproffat tibki jisom mitu l-bira. Sumajja mal-li rat l-omma tibki nfaq tibki bħala u jienu Mustafa bqajna nħarsu lejn xulxin jisna żewġ tradituri qegħdin inwaħħlu f'xulxin. Illum, meta noqgħod niftakar f'dawk il-momenti strambi nirrealizza li l-lit li assassinat lil Muhammad assassinat ukoll ħafna affarijiet f'ħajjitna. Fosthom li nkunu aħna nfusna. Li nkunu normali, niklu nixorbu u naħraw normali. Nilbsu u nifirħu u nirriproduċu normali bħan-nies. Sirna naraw kollox minn ġolabex tal-lenti Palestinjana mżelġa bħall-istampi tat-television ta' Mustafa.
pa' relazzjoni mdarra tagħna mad-dinja rbija li Nasser ħasbu ħajaqada bir-riċetta bidwija li kellu f'but ir-revoluzzjoni. Miet u mietet ir-revoluzzjoni miegħu. Bħalma qed tarana d-dinja, qatta terroristi jaħtfu l-vapuri u l-atleti u l-ajruplani. Lejn l-aħħar ta' Novembru stembaħna darba fil-ħodu u rajna s-sema ta' Amman miżawda bit-tjur ta' ċikonja. Xieren, jekk mhux mijiet ta' eluf ta' tjur kbar, jinaw u jajtu fil-għoli fi triqithom lejn it-tramuntana. Ix-xena fakritni f'vers fil-Koran li jiddeskrivi xi tjur misterjużi li batom Allaħ biex isalvaw lil Kaba mir-reak sumita Abraha al-Ashram u l-infanti tiegħu fis-sena 570, l-istess sena li twilet fiha il-Profeta Muhammad. Il-bejt għandu lil Allah biex jipproteġih, kien qal Abdul Mutallab blaħila in-nannu tal-Profeta meta waslet l-aħbar tal-marċ tar-re ambizzjuż li bħal Sharon kien fras armata ta' 100,000 soldat fi triqithom biex iħottu l-Kaba, magħrufa wkoll bħala l-bejt antik. Il-Koran jgħid li Allah permezz ta' dawk it-tjur misterjużi ered lil Abraha u l-armata tiegħu u salva lil bejt tiegħu. Iċ-ċikonja emigranti ta' Amman ovvjament ma ridu jsalvaw lil ħadd ħlif rixhom. Apparti li kien tard wisq biex issalva lil xi ħadd, speċjalment fid-dar tagħna u f'Bejrut. Dik l-għodwa konna tlajna fuq is-setaħ biex ingawdu dik ix-xena fenomenali li baqgħet imħażża fil-memorja tiegħi bħala waħda mill-isbaħ xeni li qatt rajt f'ħajti kollha. Alla volja demm ħuti u demm refuġjati kien għadu ma nixifx. Meta nżilna minn fuq il-bejt u maġma kienet imkebba f'posta fil-bitħa, isa laqqas bis-sittawlet lejn is-sema biex tara minn fejn kien ġej dak l-ajjat stramp kollu. Kif ratna niżnin minn fuq il-bejt, issikat il-veru ma rasa u gemgmet minn taħt l-irsin laqqas it-tjur ma jridu jibqgħu fid-dinja tal-Arab. Walid, dan l-aħħar żorna flimkien il-Palestina fuq stedina uffiċjali tal-Uffiċċju Rappreżentattiv ta' Malta fil-Palestina. Wieħed mill-iktar momenti emozjonanti naħseb kien meta morna Amman minn Ramallah biex niltaqgħu ma' Kamle, oħtok il-kbira li wara l-mewt ta' ommok inti dejjem tgħid li kien kont tara qisha ommok. Li fir-romanz hija l-Omajma li għadna kemm smajna fuqha. Taqbel ma' Omajma li lanqas it-tjur ma jridu jibqgħu fid-dinja tal-Arab? Int kont waħda miċ-ċikonji li telqu imma fl-istess ħin qalbek ridet tfur bil-ferħ meta konna l-Palestina u anke meta konna Amman. Jew forsi għandna il-kol iktar minn qalb waħda. L-għonet ningrazzja l-kull min oġbu jattendi l-lejla nixtieq ukoll ngħir għal-Mark għal żewġ affarijiet għat-tul li għandu u għal-vuċi sabiħa li għandu. Biex nirġgħu l-mistoqsija ta' Adrian, jiena naħseb li kamle li iltqajt magħha inti mhux biss huwa simbolu li mhux biss jirrappreżenta l-uħti jew l-uħt il-protagonista. Jiena naħseb li kamle tirrappreżenta l-Palestina kollha. Fis-sens li meta rad dawk it-tjur qegħdin jaħarbu qegħdin speċi jitilqu lejn it-tramuntana isa f'dak il-ħin installat jew kitbet ittri kbar illi speċi il-Palestina b'xi mod qed timegra jew qed tintilef. U nista' ngħid li kamla tirrepreżenta l-kontinwità ta' ommi u l-kontinwità patrija, l-kontinwità tal-futur kollu għalkemm kienet imkebba dak il-misteru kollu, dak id-dwejjaq kollu u kif nafina. Imma kamla f'dak ir-romanz hija l-speċi id-del tal-Palestina li dejjem josserva u dejjem jikkritika u dejjem ma jogħġbu xejn u dejjem trid u dejjem trid u dejjem trid u dejjem trid. U fil-verità jekk tinnota il-Palestinjani sal-lum il-ġurnata dejjem iridu u jridu u jridu u jridu u jridu
u ma joġobhom xejn u qed jikkritikaw minħabba l-fatt illi speċi qed tiġi offrut lilhom ma huwa xejn. Ma huwa xejn, ġifieri għandhom kull dritt li jgergru u ma nafx għalkemm ħajbqu jgergru għax speċi issa għaddew kważi 70 sena minkejja gergir kollu. Ma nafx il-Palestinjani speċi x'ma użaw il-dialogu, użaw it-taħdidiet, użaw it-terrorizmu, użaw l-struggle li tippermettih li ġnus maquda għax hemm klawsula fil-charter tal-human rights. Tal-human rights qed ngħid li kull poplu li jiġi speċi okkupat għandu dritt sagrosant li jiddefendi id-drittijiet tiegħu. U kamli f'dan il-kontest kamli ovvjament hija u ma tasalx biex tspara. Imma tasal biex qalba twaġġaħħa. U għada sallu qalba mawġuha. Walid f'din l-ewwel silta wkoll Nabil li huwa il-protagonista ta' dan ir-romanz, nistgħu ngħidulu autobiografiku, jgħid hekk. Sirna naraw kollox minn ġolabex tal-lenti Palestinjana imżelġa. Hemm labex, jiġifieri id-dawl ta' waranżul ix-xemx, l-aħħar dawl li majjeb ta' filgħaxija qabel jaqadla għal kollox. U hemm il-lenti imżelġa tal-Palestina. Walid, x'taħseb li qed iċajpar lill-Palestina, lill-esperjenza tal-Palestina? Taħseb li dan ir-rakkont intimu u pubbliku fl-istess ħin tiegħek jista' jimsaħ ftit din il-lenti li titkellem fuqha? Iva, 100%. 100%. Waħda mill-affarijiet ironiċi li ġrat li issa stess fi Brussell. Ġi fraħ li ħija minn Sweden. Wieħed mill-mistednin u l-kittiba lanqas naf x'kien eżatt. Waqqaf lil-ħija u għallu what's your name? ħija għallu Khalid. Għax ħija ismu Khalid. Għallu you are not in the novel. Ma ntikx msemmi fil-romanz. Dan li nammetti ta' ġifiri, nammetti parti kbira minnu li dan romanz jirrakonta għajja ngħidu parti mhux ħażin mill-familja tiegħi illi speċi l-ġrajja tagħha hija speċi l-ġrajja ta' standard familji Palestinjana. Alright, forsi zawwaq tal-hemm u law imma l-fatti storiċi huma magħruf li ġara lill-poplu Palestinjan huwa fatt storiku. Issa Adrian qed jistaqsini għalfejn il-lenti mżelġa. Biex ngħidlek il-verità, Adrian lanqas aħna stess qabli waħda mill-problema tal-Palestinjani mill-problemi kbar illi ilhom 60-70 sena jillustraw dik il-lenti u xorta qatt jaraw mżelleġ. Ħadd tgħidli għalfejn għax di l-aħbeġ Palestina inserta li kulħadd fid-dinja għandu interess li jmedd idu fija. Issa bit-tajjeb u l-ħażin ma nafx. Imma kulħadd li ħalaq Alla għandu interess li jbaqbas di l-ostra Palestinjana. Di l-ostra Palestinja. Kultant biskop tajjeb, u kultant biskop tajjeb li jagħmlilna ħażin, u kultant biskop tajjeb ħafna li jagħmlilna aktar ħażin. Kif għamluna tal-Qatar u tal-Galf u tas-Sawdi u ħafna drabi l-Ġordanu u l-Eġittu. Bażikament l-lenti Palestinjana imċelsa
u mċajpra u ma tista' tara minna xejn fil-biċċa l-kbira minħabba l-indħil tal-pajjiżi Arab. Illi kulħadd jittallab f'isem il-Palestinjani, kulħadd jisraq f'isem il-Palestinjani, kulħadd ġieli joqtol f'isem il-Palestinjani, ġieli iwettqu l-akbar attakki terroristi u bad iwadbu fuq il-Palestina. M'għandkomx idea il-pajjiżi Arab kemm għamlu din il-Palestina spallira ta' kull ħaġa, ta' kull falliment. Ta' kull falliment meta gvern Arbi jiġi mistoqsi għalfejn ma għamil xejn. Dawk iż-żmien kollha qiegħed għax kunna speċi moħħna fil-Palestina. Meta emnuni jekk tridu u temnux jekk ma tridu. Meta il-Palestinjani ta' Gaza li għandhom speċi passaport Eġizzjan jew ejja ngħid dokument ta' safar Eġizzjan huma ibbanjati li jidħlu l-Eġittu ġifieri ma tistax tidħol il-pajjiż li ħareġlek dokument. Fejn ħadmu u ma jistgħux jidħlu l-Iżrael mill-banda l-oħra ġifieri prattikament qed nitkellmu fuq ħabs. Fuq ħabs. Ħanisimgħu silta oħra illi wkoll tirreferi għaċ-ċikoni, Albert? It-tlet siltiet illi se nippreżentaw il-kol għandhom iċ-ċikoni fihom. Darba, wara l-ispettaklu ta' ċikoni emigranti, ġew stakkamenti ta' soldati armati jassu d-dar ta' Eġada Burumman, u għet mill-ħbib ta' triq. Il-familja tiegħu kienet meqjusa bħala waħda liberali, peress li ommhom ma kienx tilbes il-velu. Uħutom il-bniet kienu joħorġu bil-ġins is-sikkat ma' sormhom. Meta tkixxifna, sirna nafu li s-soldati kienu qegħdin jassu lil dik il-familja liberali minn attakki possibbli ta' ritaljazzjoni minħabba li xi kuġin ta' missierhom spara lil xi ħadd u qatlu fir-raħal oriġinali tagħhom 85 km l barra minn Amman. Għal ħafna nies, speċjalment il-ġenerazzjoni l-kbira, deret qisha ħaġa normali. Mhux li tassis id-dar ta' xi ħadd, iżda li jinqatel xi ħadd innoċenti fuq artal l-injoranza tal-imħuħim dawla. Għalhekk, ħafna mill-kapitali Arab qatt ma jistgħu jkunu kosmopolitani għal volja intefqu fuqhom il-biljuni ta' biljuni, forsi għax l-investiment kellu jsir fil-bniedem, fil-mentalità primittiva li toqtol bniedem bieħor u mhux fl-akbar gallerija u li twal bini mwaqqaf fuq ir-ramel instabbli u ċaq artifiċjali fid-deżert, fejn il-ġerarkija tribali timmanifesta ruħha bil-qawwi. Il-ħakkim huwa l-istess mexxej tat-tribu, ix-xejk, il-monark waħdien li l-politika u l-ekonomija u l-futur tal-pajjiż kollu jiddependi fuq il-bass tiegħu, fuq xkil, xorob, xħara u l-liema waħda ħexa. Fuq xfettillu jordna f'dawk is-sena faħxija li jseħħu fil-qorti tiegħu. Amman kibret bla aċċent distintiv u n-nisġa lingwistika tagħha baqgħet tirrifletti qasmiet soċjali kbar. Id-dram tal-familja ta' Eġad intemm wara xarejn, mhux permezz tal-liġi kriminali tal-pajjiż li jsostni li huwa demokratiku għall-aħħar, iżda permezz ta' tribunal tribali mwaqqaf apposta kif kienu jagħmlu l-antenati Arab 2500 sen ilu. Għaddiju l-maġistrati u l-imħalfin, għaddiju l-qrati u l-liġi miktuba mhux għal kulħadd. Ix-xena ta' soldati armati jinbidlu bix-xift fuq is-setaħ tad-dar ta' Abu Rumman iġġalet tirrealizza li ma nbidel xejn minn qabel il-Profeta Muhammad. Bqajna aggregazzjonijiet tribuċentriċi ma jitħamlux bejniethom. Iżda jgħodu tajja bħall-embuba ta' Ruma u dik Persjana. Il-flus li kien warab Musa kien iberbaqhom fuqna jew fuq il-ħbieb, jew fuq min isib. Mhux se tgħid ħajxi xi ħaġa lejn nifsu, żarbun jew qmis pereżempju, xejn. Il-jiena tiegħu laxka kollettiva tinkludi n-nies kollha. Qalbu kbira daqs oċean, daqs il-ġeografija arbija stenduta tistenna lil xi eroj leġġendarju biex iqajjimha mir-raqda perpetwa. Musa kien dak l-eroj. Imnalla kienu f'dawk ix-xhur qatran li mitu fihom ħuti u parti kbira mir-residenti ta' Bejrut u Sabra u Xatila. F'aktar momenti sewdina kont insibu hemm kollu kemm hu, mimli konsolazzjoni u tisbir, kien qisu s-switch li jexel id-dinja. Qatt ma xtaqt nurħid moħħ tiegħi. U lanqas rid nara tiegħu iżda Amman il-makakka turik minn kollox, inkluż id-dmuħ ta' ħbiebek. Tant beka l-ħuti
li fixkilni. F'mument minnhom bdejt nimmaġina li dawk kienu ħutu. U li hemm bżonn li nara kif ħanagħmel biex insabru u nikkonslaħ. F'din it-tieni silta tidher sew it-teknika tiegħek Walid li tirrakkonta l-istorja l-kbira fl-isfond tal-istorja żgħira. L-istorja tad-dinja arbija fl-isfond tal-istorja ta' Ejjad Abu Rumman. Għax l-istorja żgħira hija konsegwenza u xhieda tal-istorja l-kbira. Taqbel Walid man narratur Nabil u ħanikwota li ħafna mill-kapitali Arab qatt ma jistgħu jkunu kosmopolitani? Ma taħsibx li l-istorja tad-dinja arbija anki llum hija storja ta' taħlit u li huma l-estremisti fl-hekk imsejħa punent u fl-hekk imsejħa dinja arbija li jridu jikkonvinċuna mod ieħor? Grazzi Adriano, grazzi Albert, tal-li speċi naħseb li poġġejtu subajkum fuq il-marda kronika arbija. L-istruttura soċjali. U minn fejn ġej it-terrorizmu kullu. Bil-Arbi għandna proverbju li ħanikxfu għall-ewwel darba u li jiġi mfaħħar u adorat u repetut kuljum u missieri għalkemm missieri ma kienx raġel violenti imma ta' qabli tfulija jirrepetuh huwa u jirrepetiha l-ħin kollu u dan jirrifletti il-mentalità tribali. Kien jgħidli jiena uħija kontra l-kuġin u jien uħija u l-kuġin kontra l-barrani. Mela, ħanerġa' jien uħija kontra l-kuġin tagħna u jien uħija u l-kuġin kontra l-barrani. Jew kontra meta ngħidu l-barrani ġifieri mhux xi ħadd Ewropew jew Amerikan jew Awstraljan. Kemm qed nitkellmu xi ħadd mhux minn tal-familja, xi ħadd mhux minn it-tribu. Mhux minn tat-tribu. U dik hi l-aktar ħaġa perikoluża u għada tapplika sal-lum. Għada tapplika sal-lum. Is-silta li semmejtu fuq Ejjad Abu Rumman li semmejta jiena ma kienitx fiction. Nammetti li din is-silta partikolari ma kienitx fiction. Iżda Ejjad Abu Rumman kien ħabib ta' tfulija, wieħed mill-ġirien li darba stembaħna u sibna d-dar tiegħu imma għassa b-soldati bil-machine guns ma'amrin, speċi xaħġa mux tas-soltu li tara kwartieri presidenzjali għaw residenzjali. U peress li dat-tifel kien ħabib sewwa tiegħi ġifieri minn għandu sirt naf x'in l-istorja u x'inhuma jagħmlu daw is-soldati. Issa dan il-proxmu Ejjad huwa propjament bħal ħafna mill-residenti ta' Amman huma nies li ġew mill-irħula u mill-kampanja speċi peress li bdew jinħolqu impjiegi fil-kapitali u kif tafu intom. U missieru kien wieħed milli ġew is-sittiljaw Amman. Issa wieħed mill-kuġini ta' missieru terġa' mill-kuġini ta' missieru biex tkunu tafu ġifieri di l-istruttura tribali kemm hija perikoluża. Wieħed mill-kuġini ta' missieru fir-raħal kellu xi ma xi ħadd qatlu. Sewwa u il-soldati ġordaniżi ġew jgħassu id-dar ta' dar-raġel li m'għandu jaqsam xejn u qiegħed il-bogħod kważi 100 kilometru l-bogħod ġew jaqssu għax jafu il-familja tal-maqtul jaslu biex speċi jirriteljaw billi joqtlu min ikun fil-projarità jekk qatel ħuk oqtul ħuh, jekk qatel ibnek oqtul ibnu, jekk qatel missierek oqtul missieru, jekk ma ssibx
missieru jew ibnu jew aħu oqtul l-iqrab wieħed lej. Issa di l-istess mentalità perikoluża. Mhux tal-li żammet id-dinja Arbija ma timxix il-qoddim. Sfortunatament di l-istess mentalità sewwa qiegħda bit-timbru tal-Quran. Il-Quran ġifieri jikkonferma din il-mentalità u meta ngħidu x-xarija illi meta nsemmuha ħafna nies joqogħdu jitredu u għandhom raġuni jitredu. Ix-xarija aħna bil-Arbi ngħidula l-ħudud, il-ħadd ġifieri sa fejn għandek tasal. Il-ħudud. ħadd huwa singular, ħudud huwa l-plural. Sewwa? U xi tgħidlek di qed nitkellem fuq ġifieri l-qalba tal-intolleranza tal-Islam. X'inhuma il-ħudud? Min joqtol oqtlu. Min jaqla għajnek aqlalu għajnu. Min jaqtalek imnieħlek aqtalu mnieħ. Min ibiċċir ibnek biċċirlu ibnu. Daqsek di l-kattiverja. Tal-biża. Issa jekk dawn nies issa qabel ġej kelli qabtiet nċem bil-qedri u ngħidlu għamil li pjaċir ma niflaħx nitkellem. Għax spludew xara bank illum istex xara bank ta' tfal insara fl-Eġittu. Bħal ma għamlu f'Manchester. Bħal ma għamlu f'Manchester jumejn ilu u bħal ma jagħmlu kważi kull ġimgħa ma tistax toqgħod ġimgħa. Ma tistax toqgħod ġimgħa waħda mingħajr inkwit tal-Musulmani. Iva, jien ma nistix niddejja u ma nibżax impaċċpaċ, immur fejn immur. L-inkwit kbir li hawn fid-dinja huwa minħabba Muhammad. Issa jekk mhux ħabba Muhammad innifsu minħabba n-nies li vvintaw Muhammad. U għadu dal-Muhammad jew min ivvinta għadu joqtol mill-qabar tiegħu wara 1500 sena. Ħadd jgħidu li tolleranza u paċi u mhux paċi. Walid, naf li din hija tema għal-qalbek ħafna, però Le mhix għall-qalbi, anzi. Tħobb titkellem fuq għax għandek hija tema li tħoss li għandek titkellem fuqha bla dubju. Iwa, jiena naħseb l-letteratura jekk ma tindirizzax id-demm tagħna x'nagħmlu biha? X'nagħmlu bil-kitba kollha? U dan ir-romanz ċertament jaqbadhom dawn it-temi. Jien fil-fatt nixtieq li kieku għandna ċans inkomplu nitkellmu fuq għaddi tal-Eġittu għax nafu li pereżempju f'attakki preċedenti li sfortunatament kien hemm kontra l-Kopti kemm ħafna Musulmani li huma stess dawru il-katedrali u l-postijiet fejn iltaqgħu il-Kopti biex jiddefenduhom. Imma ħalli ma naqbdux dik il-linja għax naħseb li l-punti tiegħek għamiltu. Hemm ukoll il-karattru ta' Musa f'dan ir-romanz. Għajdin naftit fuq u min kien. Jien għandu mistoqsija twila, Musa kien tifel. Musa kien ħabib. Iva, Musa kien ħabib ta' vera u tifel ta' Ġordaniż li missieru kien fil-armata Ġordaniża u tkeċċa bil-armata Ġordaniża għax irrifjuta l-ordni li jiftaħ n-nar fuq il-Palestinjani f'dak li ngħidulu Settembru l-Iswed jew Black September fil-1970 eżattament fil-1970 September meta l-armata Ġordaniża qamet u biċċrit ħafna mill-Palestinjani. Ħadd għeddew li speċi il-Ġermani il-Ġordania l-armata Ġordaniża daqshekk kelba, imma il-Palestinjani qatt ma ammettew it-tort tagħhom. Għax il-Palestinjani ħolqu stat ġol stat. Ħolqu stat ġol stat, awtorità ġol awtorità. Saħansitra jiena qatt nitkellem mill-memorja meta missieri kienu kollu kontra xi ħadd mill-ġirien, ma kienx imur l-assa tal-Ġordan. Kien imur jirrapporta lil xi 4 ħamalli Palestinjani
bil-machine guns. Illi kienu jiġu jaqbdu l-familji Ġordaniżi u jagħmlu bihom xinata. U r-Re Hussein baqa jissapporti, mhux qed ngħid li huwa li kien re nadif, lanqas xejn. Lanqas xejn. Ir-Re Hussein huwa t-trobbija Ingliża ġifieri li mexa kif ridu għażalt. Imma fejn hu hekk, fejn għall-verità storika, il-Palestinjani għażżuha fil-Ġordan. Għażżuha u dan jipprova jiġbor speċi sitwazzjoni f'pajjiżu, imma tant baqgħu jgħażżuha l-Palestinjani li ma kellux option oħra li jqum u jeħles minnhom għax sempliċement uħud mill-partiti u l-factions Palestinjani fosthom il-Popular Front, ġifieri t-tieni l-akbar taqsima fil-PLO wara l-Fatah, il-motto tagħha kien it-triq lejn il-Palestina tibda mit-twaqqih tar-reġim tal-Ġordan. Ma tistax tagħmel hekk. Meta inti għandek kawża ġusta, allura ħataqbad it-twaqqa' in-nies li qegħdin jilqgħuk ġodarhom għax fl-aħħar mill-aħħar ir-Re Hussein bit-tajjeb u l-ħażin kollu tiegħu qatt ma niftakar, qatt ma rreġistrat il-memorja tiegħi li qatel xi opponenti jew xi ħadd li ma jaqbilx miegħu. Forsi waddabhom l-ħabs, forsi bagħthom l-exile, imma ir-Re Hussein sa fejn tirreġistra l-memorja tiegħi għall-kontrarju tal-Assad u Saddam Hussein u x'nafu aħna. Qatt ma qatel wieħed mill-opponenti tiegħu, saħansitra kien ħafer il-wieħed li spara l-ajruplan tiegħu u għal 2 metri ma laqatx l-ajruplan tiegħu. U hawnhekk nerġgħu niġu għall-pont li bdejna fl-ewwel. Ħafirlu mhux għax iħobbu u mhux għax qalbu tajba. Għax dak kien ġej minn tribù kbir fil-Ġordan li Alla ħares imissu. Alla ħares imissu. Missieri kien jgħidu, missieri kien midħla ta' daw il-mexxejja tat-tribujiet għax kellu bil-fors jaħdem magħhom. Kien jgħidli li uħud minn daw il-mexxejja Bedwini sewwa kien ir-Re Hussein darba fil-ma nafx kemm imur jiekul għandhom u x-xieħ tat-tribu kien jgħidlu listen boy lir-Re Hussein jgħidu listen boy isma' ja tifel. U li ieħor jilqab ir-Re Hussein kien master, kien vera professjonista kif jilab xi jgħidulhom kif jiġbed bil-biċċiet taċ-ċess. Eżatt. Ħa nisimgħu t-tielet silta. Tielet u l-aħħar silta. Hawn ukoll hawn ftit ċikoni. Muża kien intis, forsi żejjed, imma b'qalb debjena miftuħa l-ġojja u l-ħajja. Qatt ma qata qalbu u qatt ma waqaf jittama. Laqas wara li qabad il-viċċju ta' missieru sar skjaf tal-qatra. Xorta baqa' sakranazz, ottimist u ferriħi. L-oppost tiegħi meta nixrob irid bil-fors nibki. Nibki minn ġewwa, minn x'imkien fejn ma setgħetx tittawwal Nadja. Jiena bqajt gris u dubjuż bħal Del jippassiġġa fid-del ta' Musa, fid-del ta' ċertezza tiegħu. Minn x'imkien kien iġib id-determinazzjoni. Forsi mill-eruq tiegħu fid-deżert, mis-sud, xott u mbiegħed. Jew mit-triq li kellu jitmiegħek sewwa fiha biex jaqla l-ħobża nadifa. Milli jidher, meta tiekol nadif, tibqa' nadif. Sakemm tiċċappas darba. Dik id-darba tfisser li qtajna żigarella, żurzieqa oħra, kollox żurzieqa. Għalhekk hemm affarijiet li ma trix tagħmilhom fil-ħajja. Laqqas darba waħda biss, laqqas nofs darba. Għax ma li tpoġġi sieq waħda, tobormok il-katina u tieħdok l-isfel u ma tibqax eroj aktar. L-eroj bħall-ikoni ta' Simon ma jistawx jinżlu millimetru wieħed u ma jistawx jiċċabsu laqqas nofs darba, iridu jibqgħu il fuq. Fuq net, ħdejn l-istilla l-imbeda fejn poġġejnihom aħna. Forsi Muża kien wieħed minnhom, minn dawk ta' fuq, alla volja jgħix isfel.
Eroj bla medalji u buttuni, għal volja kien iqum minn sbiħalla biex imur għas-silġu illuminata biex irattab ħluq il-kjuwijiet ta' ċikonji msefrin minn twelidu. Musa kien jara l-pajjiż jiżvina kuljum u xorta baqa' jemmen fih, baqa' jemmen li r-ruħa rbija bħal kull ruħ oħra tħobb id-dawl u l-arja. Għalhekk kien jixel ix-xamat minn flok jibki u jisħet id-dalma. U ġili anka s-sajjetti, bħal dik tal-invażjoni tal-1982, meta arrestawh viċin ix-xmara Ġordan u għaw jipprova jaqsam għan-naħa l-oħra biex jingħaqad ma' reżistenza Palestinjana. Il-Pulizija tar-Re laqqas ridet temmen. Ejt li ħarablek ħaruf u ġrejt warajh, ejt li kkaċċjajt tajra u mort tiġbora qalulu. Qalulu biex jgħid fl-interrogazzjoni wara li saru jafu li Zijuħ imlaħħaq fl-Armata tas-Sud. Wet minn dawk il-kordi ħoxnin, ngħidu aħna, fidejn ir-Re Hussein ibn Talal ir-Re Miġnun li spara lill-ġeneral Ingliż li bena l-Armata Arbija Ġordaniża u ma kienx laqtu sew. U dan kollu sempliċement għax qabdu jaħxilu l-mara, jiġifieri r-reġina, li baqgħet tissemma r-reġina Om min-nazzjon bla dubju. Iżda skont Musa, Zijuħ għalkemm oħxon kien mill-kordi libsin minn dawk li Re Hussein ikollu jappunta kontra qalbu fuq il-pariri ta' Machiavelli. Bħal missieru, Musa kien ħelisa ħafif. Għamel jumejn lassa u ħareġ mingħajr ma ffirma xejn qalli. Iżda qala ħasda tajba minn Zijuħ il-Kurunell. L-imġiba ta' missierek u issa tiegħek qed jimbarazzawni ħafna taf li daħlu fiha ministri u żbub. Jekk nitlef il-karika ta' taħt sormi minn ħajqbes għalikom, erġa' għamilha u tara kif ħaddewet il-ħabs għax beħsib noħroġ tqarrija u ngħid li ma nafekx aktar li ma tiġix minni, kien qallu fil-preżenza tommu. Mentri Musa donnu kien qed jisma' minnaħa u jarmi mill-oħra. Mur jieħdu fox kemandu u r-re tiegħu kien qalli daħan. Għalibdew naħbu li xulxin, kontetlu muġuħ, għax kont ħadda bi kbira li kien ippjana kollox u wettqu minn wara dari minn ma tarraf li kelma waħda. Ħassejtu t-tradini bil-kbir. Dik kienet l-unika darba li qatħib li xi ħaġa, u mbagħad b'dak il-kobor. Stajt ma rejtux aktar. Kieku ma qabdux il-Gwardjani Ġordaniżi kienu jtaqbuh is-snipers Iżraeljani mifruxin matul il-frontiera bejn iż-żewġ pajjiżi, imwaqfin fuq frak il-Palestina. Naħseb li għandna ħina l-aħħar mistoqsija, allura ħanaqbes għall-aħħar mistoqsija. U nagħti għall-aħħar parti illi qara propju l-aħħar sentenza li qara li għadu kemm qara Albert Gatt. Dan ir-romanz tiegħek huwa dwar Nabil, daqskemm huwa dwar il-Palestina u l-aħħar silta li qrajna ntemmet propju bil-Palestina. Imma għalik qatt mi se tintemm il-Palestina la dik li żorna flimkien, l-art imqatta biċċiet u mimlija gadgets u submachine guns, u lanqas il-Palestina li tħallik imqajjem bil-lejl, bħalma jħallik imqajjem Zajed. X'hemm fil-Palestina li tixtieq int, Walid? X'inhi dil-Palestina li tixtieq int? Il-silta li qara Albert qabli tiġbor kollox, speċi bħala l-aħħar mistoqsija. X'hemm fil-Palestina tistaqsini x'Edrien, jiena u int kunna mejlux fil-Palestina u ġejna hawnhekk qed inħossu xi ħaġa minnha nieqsa. Speċi hawn min jgħidlu Jerusalem Syndrome, hawn min jgħidlu Palestine Syndrome. Imma jien personali u Edrien konferma miegħu ħafna nies oħrajn li rifsu fuq dik l-art kollha speċi qalu li meta ġejna qed inħossu li ħallejna xi ħaġa minna lura. Issa ħatgħid li hemm xi art aħjar minn art u trab aħjar minn trab u ġebel aħjar minn ġebel. Fil-prattika ma naħsibx. Ma naħsib għax wara kollox il-patrija jew homeland huwa dak li jiġrilek fuq l-ard. Huwa dak li jiġrilek fuq l-ard mhux kemm speċi tħobbok dar u kemm inti tħobb di l-ard u tozza u tozza kemm x'qed jiġrilek fuqha. Meta speċi tiġi umiljat fuq l-art tiegħek speċi x'tibqa' tfisser patrija, x'ibqa' jfissirhom. Meta jirfsu litteralment f'ħallek. Mhux qed ngħid għall-Iżraeljani li mhumiex inneċenti. Qed ngħid għal-reġimi Arab. Uħud mill-kittiba Eġizzjani, ħbieb tiegħi. Ħalfuli.
illi fl-interrogazzjoni ġabulhom ommhom, ġabu l-omm tagħhom waqt-tawla l-ħwejjiġ. Stuprawa u babsuwa u sabmaħu danhom x'ma taqbadx, tifferma li jridu. Taqbad tifferma illi jridu ħalli jibgħatuk il-forka. Dan ġara u jiġri fl-Eġittu u ġara f'pajjiżi, diversi pajjiżi Arab, ma rridx immiss mal-pajjiżi tal-Galf. Immek, mhux tal-li ma tistax tiftaħ ħalqek, int m'għandekx ħalq. M'għandekx ħalq. Aħseb wara li tiftaħ ħalqek. Issa f'dan il-kuntest kombinazzjoni u di semmejta fil-Ġordan, għaw fil-Brussel. Il-Palestinjani kienu u għadhom u qablibu diskriminati fil-Ġordan, sawa, u biex tiddeskrivi Palestinjan minn aspett diskriminattiv. Il-Ġordaniżi jgħidu għal Palestinjani Belġjani, u jiena minn dejjem, speċi xil-ostra, Belġjani, speċi għal-refugġati Palestinjani, jekk ħana Belġjani, allura nista' napplika ċittadinanza Belġjana. U meta stħarriġt sibt aktar minn teorija fil-fatt. Waħda tgħid għax il-Belġjani huma kienu l-ewwel nies li attakkawhom Hitler u speċi ħarbu lejn Franza u saru speċi refuġjati bħal Palestinjan. Teorija oħra tgħid li l-Belġjani, l-gvern Belġjan kienu wieħed mill-ewwel gvernijiet li taw donation ta' tenet, l-rifugġati Palestinjan kull tinta kienet tissejjaħ Belġjan. Mbagħad speċi mxiet fuq il-Palestinjan. Teorija oħra tgħid li għax taw żraben lill-Palestinjan boots, military boots. Imma naħseb li l-aktar verżjoni li hija korretta u sibta għand aktar minn riċerkaturi rispettabbli illi l-Belġjani kienu bagħtu l-ewwel shipment ta' machine guns, ta' rifles, l-PLO. U dal-rifle kien bil-qabda ħafna aħjar mill-li kien fidejn is-soldati Ġordaniżi. U allura dawk bil-għajra, speċi, dew speċi jelmentaw. Għax huma kellhom xi rifle Kanadiżi li speċi tlaqmu darba wara l-oħra u l-Palestinjani f'daqqa kellhom automatic machine guns mill-Belġium li xorta ma għamlu xejn bihom ħlief ħsara kbira lilhom infushom. Biex ngħidu kollox, ikkoreġini jekk qed ngħid żball, il-Palestinjani jiffurmaw 60% tal-popolazzjoni tal-Ġordan u jidher li l-Ġordan huwa l-uniku pajjiż li tobi ċittadinanza. Qed ngħid sew. U di li qabadu tagħhom iċ-ċittadinanza speċi għandi ħafna speċi question marks fuqha għax personalment nemmen li kienet parti minn speċi pjan kbir akbar mill-Palestinjani u akbar mill-Re Hussein biex daw il-Palestinjani għax il-biċċa aktar komplikata, ġifieri il-Ġordan mid-dera inħoloq biex jassorbi il-rifuġġati Palestinjani meta jiġu mibotin minn Palestina. Waħda mill-affarijiet ironiċi, vera mill-aktar affarijiet ironiċi semmija Albert Gatt fil-qari tiegħu. Illi fil-1948 il-nakbe, aħna ngħidula bil-Arbi in-nakbe. In-nakbe ġifieri xi ħaġa aktar minn katastrof. Il-mexxej tal-armata tal-Ġordan li marret biex tiddefendi l-Palestina. U li ġara sempliċement kif qed ngħidilkom, sempliċi daqsi. Fuq ir-radju, l-unika radju li kien dak iż-żmien jinstama' fid-dinja Arbija qalu lill-Palestinjani warbu daqsxejn
għax intom u xit-trinjati kien hemm xi ħaġa tar-reżistanza Palestinjana u l-Palestinjani fin-1936 wettqu l-akbar strajk fl-istorja moderna jew fl-istorja tista' tgħid tal-umani kollha. 3 snin. Għamlu strajk ċivili ta' 3 snin minn 1936 sa' 1939 illi ġi aborted mill-gvernijiet Arab. Għax fin-1937 il-gvern Ingliż illi kienet il-Palestina taqa' taħtu bagħat il-Ministru tal-kolonjaliżmu dak iż-żmien tal-kolonji jew ma nafx kien imsejħer, niftakar li ismu kien MacDonald u kien ġi b'xi dokument ismu il-White Paper. Il-White Paper illi believe it or not kien jagħti lill-Palestinjani aktar minn 2/3 tal-Palestina illi llum qegħdin nukorbu fuq speċi 22% mhux mill-Palestina, mill-West Bank terġa', mhux mill-Palestina storika, mill-West Bank. U irrifjutaw il-White Paper irrifjutawha mhux il-Palestinjani, iżda l-gvernijiet Arab. L-gvernijiet Arab li futtew il-Palestina fil-1936, fil-48 għalulhom żulu ġimgħa biss u ħanarmu lil daw l-ħnieżer fil-baħar. U fil-1967 l-istess. Sewwa, ħanarmu lil daw l-ħnieżer fil-baħar u minflok ramaw lill-Iżrael fil-baħar l-Iżrael f'temp ta' 60. Għalhekk jgħidulu 6-day wars. L-Iżrael sar 3 darbit akbar milli hu. Tant żdied fil-xismu. Fid-daqs li speċi spiċċa ma jafx se jagħmel. Ħal Golan Heights, Sinai waħda akbar mill-Iżrael. U ħal West Bank. Il-West Bank ħanirġa' biex ma ntawwalx, speċi dal-commander Ingliż. Sewwa, speċi ara l-Arab kemm huma ċwieġ ħasra. L-Ingliżi huma li ġabu. Huma li faslu l-istorja kollha u ġabu l-lud fil-Palestina qabli biex jeħelsu mill-uġieħ ta' ras. Għax il-lud huma qar mill-Palestinjani, jeqirdu saħan sitra ħalqu industrija. U naħseb il-Palestinjani ukoll jisum ħalqu industrija ta' qrid minflok industrija ta' soluzzjoni. Sewwa l-Arab speċi tant huma ignoranti. Emnu li dal-mexxej ġeneral Ingliż ħajwadda bil-lud il-gvern tiegħu bagħathom biex jisitiljaw. U jiena mbagħad speċi rajt ħafna mill-kitbiet ta' mexxejja onesti, ta' mexxejja ġenwini li kienu fl-armata ta' dak iż-żmien, ta' mexxejja Arab li qalu kunna f'pożizzjoni qawwija u f'daqqa waħda jiġuna l-ordnijiet biex nitilqu. Fil-lingwa tal-militar tfisser speċi mhux ċedi għati fuq platt fuq gabaret tal-fidda. Walid naħseb li se jkollna nieqfu hemmhekk. Nieqfu, grazzi. Ma kienx ċans nitkellmu fuq Kanafani, imma la tirbaħ premju ieħor naqbduha fuq Kanafani. Proset u grazzi. Skużawni tal-li ħadtilkom moħħkom. Nixtieq nirringrazzjakom l-ewwel nett tal-li żammejtu mal-ħin, però kienet verament diskussjoni interessanti u stajna bqajna hawnhekk nitkellmu. Huwa mument fejn il-letteratura vera ssir tiswa għaliex tkellimna dwar ħwejjeġ attwali u importanti, ġifieri il-letteratura hawnhekk għandha verament valur attwali utopiku, ġifieri nirringrazzjakom anki tal-kontribut tagħkom. Ringrazzju ovvjament mill-ġdid lil kull min kien strumentali biex jorganizza din il-serata ċkejkna, ġifieri l-inizjament l-Ewropa Kreattiva u lil Dr. Grek mill-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea. Għandna bibi ta' ċkejkna fuq terrazzin, iktar terrazzun milli terrazzin. Fit-tieni solar ta' rappreżentanza tistgħu titilgħu bit-taraġġ
u min għandu problemi ta' mobilità mnaqsa jista' jieħu il-lift, it-tipik mhux permess fuq terrazzin. Walid naħseb ikun disposti jiffirma l-kodba għal min għandu l-kodba miegħu u hemm xi kodba wkoll fejn is-Sur Mizzi. U mġdiet ningrazzjakom tal-li ġejtu u nistidilkom biex. U ħajru koll l-Akademja. Iva, u l-Akademja, skużani, Dr. Gallia, insejt l-Akademja u ħajri l-kulħadd tal-li ġejtu biħġarkom. Grazzi. Għadin sera. Nishtiq nagħmel ringrazzjament żgħir l-ewnet l-Akademja, l-Mark, l-Adrian, lilkom il-koll ma nafx min iktar ħasem f'din l-attività. Nixtieq nagħmel ringrazzjament kbir qatt nara qudiemi Joseph Mizzi, il-pubblikatur tiegħi li speċi dejjem emmen fija u dejjem ibbakjani u speċi dejjem qalli speċi li joġob lilek joġob lili u li joġob lili ovvjament nixtieq li joġob lilu. Nixtieq ukoll nirringrazzja lil Marco Gallia li kien li għamil li kumpanija mill-isma f'daw l-ftit ġranet f'Brussell. Nixtieq ukoll nirringrazzja l-Bettina qiegħda waraj li għadet titla' miegħi Brussell biex taċċerta ruħha li speċi ma jinqosni xejn. U jiena naħseb li f'Brussell terġa' lqajt ma' Alex Villaggera, ma' Loren Vella, ma' Pierre Mejla, ma' Giusi Stanio, speċi kien hemm qisu Malta kollha. Kien hemm qisu Malta tifraħ bija. Jiena naħseb li apparti li jiena naf inħarbex, naħseb li Malta mhux qed timxi bil-preferenzi miegħi. Nirringrazzja lil Malta ħafna.